L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija għadda botta lil dawk fil-fazzjoni ta' Kontriħ meta waqt intervista fuq l-istazzjon F-Living irrimarka li fl-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda in-nies tkellmet u għamlet id-deċiżjoni tagħha anke dwar id-deputati li ġew eletti fil-Parlament. In-nies jafu ta' jiddeċiedu Karl. In-nies jarfu u jiena lilin minn dawk li huma ir-riżultati elettorali irridu naraw kif qed jivvotaw in-nies ukoll. Min kull partit il-min qed jażlu, il-min qed iżommu, il-min qed ineħħu, il-min jafu li jismagħhom, il-min jafu li qed jikreat jagħmel il-ġid. Attivisti fil-Partit Nazzjonalista qalu li l-eks kap nazzjonalista kien qed jirreferi għal dawk magħrufa li huma fil-fazzjoni ta' Kontriħ fosthom Carol Aquilina u Jason Azzopardi. Carol Aquilina sab postu fil-Parlament biss wara elezzjoni każwali waqt li l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi baqa' l-art għal kollox. Dawn flimkien ma' oħrajn kienu minn ta' quddiem biex fis-sajf ta' sentejlu għaxtu lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista u minn floku poġġew lil Bernard Grech ftit jiem wara l-elezzjoni ġenerali li fiha il-Partit Nazzjonalista sofra l-akbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kien qal li n-nies kienet wersqet.